L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ressa appell kontra d-deċiżjoni tal-qorti li kienet illiberat kuntistabbli tal-Pulizija akkużat bi stupru u fastidju sesswali fuq kollegi nisa fl-Assa tal-Imsida. Fl-appell tagħha l-Avukat Ġenerali ħeġġet lil qorti biex tħassar id-deċiżjoni tal-imħallef Consuelo Sherry Herrera li ħelset lill-imputat wara li ddeċidiet li stqarrija maħruġa mill-akkużat li fija ammetta dak li jagħmel spiċċat prova inammissibbli. F'Marzu li għadda dan il-kuntistabbli tal-Pulizija ta' 33 sena ma kienx instabħati ta' stupru, iżda nstabħati li ta' fastidju lil tfajla li kienet rekluta u għajnata sentenza sospiża ta' sena ħabs valida għal perjodu ta' sentejn. Dak iż-żmien l-avukati difensuri Franco De Bono u Edward Gatt kienu sostnew li l-konfessjoni tal-akkużat kienet nieqsa mill-validità legali minħabba bidla fil-liġi dwar il-kawtela ta' individwi arrestati. Id-difiża argumentat li din il-bidla ma kienet sempliċi teknika iżda reviżjoni sostanzjali tal-pożizzjoni preċedenti b'implikazzjonijiet sinifikanti għad-drittijiet legali tal-akkużat. Id-Deputat Avukat Ġenerali Filip Gallia Farrugia fil-waqt li rikonoxxa li l-kawtela użata kienet skaduta, enfasizza li dan ma ffettwax il-kontenut tal-ammissjoni. Il-qorti ddiferiet il-każ għall-10 ta' Lulju biex tasal għal deċiżjoni dwar din il-kwistjoni legali.